Illum ġejtaw ninsa barra il-Riserva Naturali tas-Simar Omar Gawċi qed jistennina hawnhekk se nsiru nafu aktar dwar il-bird ringing. Tlaqna. Bonġu Mojra. Bonġu. Marba. Kollha sew? Bonġu. Mark, kmini fil-ħodu, f'dal kwid, f'dal paċi, u hawnhekk issir l-attività kollha nistgħu ngħidu tan-natura. Qed ngħid sew? Preċiżament, Mojra, kmini fil-ħodu ġewwa r-riserva tas-Simar li tinsab fil-bajja tax-Xemxija l-Pwales fejn illum ġejna hawnhekk biex war li nosservaw naqra fil-ħodu kmini x'asafaraw. Inkunu nistgħu flimkien naraw naqra l-istudju xjentifiku tal-bird ringing. Li jissa ser nimxu ġo kamru ħara fejn isir mill-kollegi tiegħi. Il-bird ringing importanti li jisir fil-ħodu kmini u għalliema raġuni. Il-bird ringing jisir fil-ħodu kmini minħabba li fil-ħodu kmini l-asafar l-iktar li jkunu attivi. Asafar li jpastu jkunu forsi daħlu mal-lejl u għalhekk jibdew jiċċalqu fil-ħodu, allura l-bird ringing jisir dak il-ħin. U aħna mojra nagħmlu dak li ngħidulu hawnhekk nużaw dak li ngħidulu constant effort sight, jiġifieri dejjem inżommu l-istess mod kif noperaw mela allura dejjem l-istess ħinijiet ta' fil-ħodu, dejjem l-istess proċedura biex l-istatistika li niġbru tkun iktar iddettaljata u iktar preċiża. Fl-isfond nistgħu nisimgħu ħafna asafar u inti forsi mill-lajta biss tkun tista' mit-pespisa biss tkun tista' taraf ċertu asafar. Eżattament, bħalissa quddiemna fis-siġar tal-Bruk aw qata' sturnell li huma pjuttost torbjużi. Dawn ikunu għaw jieklu żrieraħ tad-deru u ż-żebbuċ. Fl-ilma mbagħad hawn xi tiġiġ tal-baħar li qatta wixxitu hawnhekk u li jbejtu f'din ir-riserva l-unika post li jbejtu għaw Malta, il-tiġiġa tal-baħar il-Common Coote, għaw u kol xi glalet, għaw il-Moorhen, għaw il-Water Rail, u għaw u kol jekk nkunu fortunati u noqogħdu forsi nistennew ftit l-għasfur ta' San Martin, il-Kingfisher, għasfur żgħir ikkolorit ħafna li hawnhekk għat-taxxitwa fejn joqgħod jista' tal-ħuta għalhekk ismu l-Kingfisher. Mela dak l-għasfur li qiegħda tara Mojra dik hija t-tiġiġa tal-baħar, il-Common Coote. Kif għedlek dak l-għasfur qatt taxxitwa hawnhekk bħalissa qisu l-fuq minn Tużana hawnhekk, xi ftit minnhom ukoll jibqgħu hawnhekk biex fix-xhur ta' Marzu April ibejtu jkollhom il-friħ. Jibnu bejta bil-xhur tal-qasab, bil-biċċiet tal-qasab, tkun floating, jiġifieri toqgħod fil-wiċċ tal-ilma, ibidu u l-friħ malli jfaqsu bażikament joħorġu jiġu mill-ewwel mal-ġenituri. Mark, qabel ma naraw il-proċess live, hawnhekk għandna wkoll il-punti jew il-mod kif minn meta qabel isir ir-ringing sa meta jsir ir-ringing, imma spjegalna naqra fid-dettall. Mela, bażikament il-ringers li hawn Malta hawn xi 20 bird ringer liċenzjati għandhom il-permess jużaw dawn it-tip ta' xbiek Mojra u ma' mistnet ikunu xbiek wifqin bejn is-siġar. L-asafar malli jaqsmu u jaħtu ġo fiha jaqgħu ġo qisu pocket kif tista' tara mir-ritratt hawnhekk ma jkunx qiegħed jagħti. Il-bird ringer mbagħad bil-kura kollha jaqalgħu minn ġo x-xibka bażikament u jibda l-proċess tal-bird ringing. L-ewwel ħaġa importanti hija li jiġi identifikat l-għasfur. Xi speċi hu, nistgħux ngħidu x'ferħ jew x'adult, nistgħux ngħidu x'raġel jew mara. Mbagħad jitwaħħal dan iċ-ċurkett li propju bħalla ID card tagħna dan ikollu numru uniku u l-indirizz tal-Birdlife Malta. Tajb iċ-ċurkett ikun luż massi, jiġri ma jeħilx massi. Nieħdu xi isin oħra, it-tul tal-ġewna, naraw kemm għandu x'aħam, il-munqar, is-sieq, il-pis tiegħu, u mbagħad l-isbaħ biċċa wara litteralment ftit minuti l-għasfur jintalaq lura fis-salvaġġ. Essenzjalment dawn huma ftit mill-asafar li l-Birdlife Malta għandha instabu pajjiżi oħra u nstabu hawnhekk ġej minn pajjiżi oħra. Dawn kollha safar tas-Simar, jiġri dawn is-Simar biss. Kif tista' taraw speċi differenti huma kollha safar żarda u mojra, jiġri dawnhekk qed ngħidu fuq għasfur, jekk nieħdu dan l-eżempju, pereżempju dan l-għasfur li ġie ringjat Sweden u nstab is-Simar, tajjeb dak huwa il-violin safrani, il-Willow Warbler għasfur
li jizan xie 11 gramma kollox, taġi għawek mux etnejdu aeroplani għaw għasafar gbar. Kif tista tara, għaw jisu pattern la safar meta jpassu, jobodu jaqsmu l-ibħra, allura li għamlu jużaw tlet rotot prinċipali. Il-ġnub, fejn hemm inqas ilma, u r-rotta tagħna li għannofsal fuq l-Italja u hemmhekk Malta tieħu rol importanti għax qiegħda f'nofs il-Mediterran bażikament meta jkun maltemp jew temp ikrah hemmhekk la safar iridu jifqu biex jistrieħu. Hawn ċertu stejjer interessanti ħafna mhux hawnhekk sentejn ilu kellna għasfur partikolari mhux is-simar ir-riserva l-oħra tal-għadira li mill-Ukrajina, mwejra mill-Ukrajina, f'temp ta' 4 tiem mill-Ukrajina niżel un stab la dira, ġifieri dana, kultant aħna ngergru għax imorru nduru mal-kantuni, ma dan għasfur li qasam l-Ewropa kollha fi żmien ta' 4 tiem. Issa wasalna biex nagħmlu wkoll il-bird ringing hawnhekk. Live, ġifieri, se naraw. Ekku. Tajjeb, mela. La safar wara li nqabdu ġol mistnet kif orejnik hemmhekk fil-tabella. Bażikament jitpoġġew ġo dawn il-bird bags. Dawn huma bags bażikament li huma breedable ġvi la safar jieħdu l-arja minnhom u aħna nagħmluhom hekk biex minn mill-post ta' fejn ikun hemm il-misnet inġibuhom hawnhekk fir-ringing station biex inkunu nistgħu nirringjawhom. Kemm hu twil dan il-proċess li hemm? Proċess mhux twil, il-bird ringer ma jkunniex ħafna misnets u l-misnets aħna narawhom kull qisu 10 to 15 minutes maximum qatt ma nitilfuhom minn taħt għajnejna. Tajjeb, issa, hawnhekk għandna każ ta' għasfur tal-bejt. Spen isperaw li diġà għandu ċurket. Mela dan aħna nsejħu lu retrap, jiġifieri qed naqbdu ħaddieni darba. F'dan il-każ x'nagħmlu? Aħna nieħdu n-numru ta' ċurket, nirrekordjaw il-ġew naħu l-pis tal-għasfur u nitilquha. Però nkunu tallimna ħafna għalfejn. Għax mbagħad naraw meta ġi rringjat l-għasfur u naraw kemmhex. Minn dan ir-ringing aħna nafu li l-asfur tal-bejt on average jgħix 6 to 7 years daw Malta, ma kellna records fejn anke ġi ta' 10 ta' 11 sena. Ġi dan huma kollha il-proċess tal-bird ringing. Naqraw iċ-ċurkett li huwa B. B 4 3 9 9 8. Mela. B 4 3 9 9 8. Dan huwa Spanish Sparrow. Nafu li dan li din l-asfur partikolari hija mara. Tajjeb għax m'għandix il-kulur tal-raġel. Però man dawn l-asafar ma nkunux f'da żmien tas-sena nistgħu ngħidu mhux frieħ jew adulti. Tajjeb ma nkunux nafu faqsux din is-sena. Hekk inkunu qed inkejlu t-tul tal-ġewnaħ li huwa 77. Niznu l-asfur għax il-pis huwa importanti bħala indikazzjoni tas-saħħa tal-asfur. L-asfur huwa 28.6 u mbagħad l-isbaħ moment fejn l-asfur jintalaq lura fis-salvaġġ. Bażikament. U kif stajt tara l-proċess huwa pjuttost wieħed qasir. Tajjeb, dak huwa ritreb. Dawn huma ċrieket li nużaw, għaw daqsi differenti ġi kol asfur ikollu daqs partikolari biex ovvjament ma jtellifx lill-asfur. Dawn jekk tiżinhom niddubita ikollhom xwejt biex nieħdu idea ta' kemm fuq asfur ħajkollu pis. Ħalli naraw. Qasir rekordjah il biex ngħidlek kemm hu aluminium ħafif ħafna fuq. U id-dettalji li jkun hemm miktub apparti li ġej li instab Malta, hemm xi dettalji oħra fuq il-ring. Ir-ring ikollu numru uniku, jiġifieri dan in-numru partikolari m'hawnx ieħor bħalu tajjeb tal-asfur tal-bejt, jiġifieri dak u għandu il-Bird Life Malta biex jindika li huwa minn Malta. Tajjeb, issa hawnhekk naraw x'għandna. L-asfur li jmiss? L-asfur li jmiss huwa asfur komuni fix-xitwa, il-Peter Ross. Il-Peter Ross huwa asfur li tallimna ħafna dwaru bil-bird ringing. Pereżempju, aħna nafu li l-Peter Ross jirritornaw għall-istess anka bitħa ta' forsi semmija tagħna.
Mill-bird drinking nendu naw li dawn huma faithful ħafna għal post fejn qattaw ix-xitwa. Jiġifieri wara li jpassu jitilquna s-sajf biex imorru l-Ewropa jbejtu, dawn l-safar jerġgħu jiġu qattaw ix-xitwa fl-istess post. Hija xi ħaġa inkredibbli kif jiġifieri wara li passa jistgħu jiftakar l-indirizz, bażikament. Mela naqbdu ċ-ċurket. Lim sajf ta' eżatt jieħu l-Peter Ross. Nżommu s-siq. Unwaħlulu iċ-ċurket. Kif tista' tara li s-siq ma' nafsu qatt iċ-ċurket idur u jitlaw jinżel ma' s-siq biex ma jitelfux u dak huwa il-proċess. Issa naraw it-tul tal-ġewnaħ. F'dan il-każ huwa ta' 70. Il-Peter Ross ma nistgħux ngħidu hux raġel jew mara ma jintarfux, però mid-demp u minn xi rix tal-ġewnaħ u l-ħall inkunu nistgħu ngħidu hux ferħ. Dan l-asfur partikolari huwa ferħ meta ngħid ferħ, jiġifieri ikun faqqas fit-2018. Ġifieri għal ħabta ta' Marzu April Mejju dan faqqax imkien fl-Ewropa, għalhekk din hija l-ewwel passa tiegħu, l-ewwel darba li telaq minn pajjiżu niżel u ddeċida li jqatta x-xitwa hawnhekk. Nonfħu ħafif taħt is-sider biex naraw ukoll għandu x-xaħam, dan l-asfur partikolari m'għandux x-xaħam, però jekk nerġgħu naqbdu l-istess asfur f'Marzu, meta jkun wasal iż-żmien biex jerġiet jitlalejn Ewropa biex ibejjet issew. Jibda jimla x-xaħam u x-xaħam jider deposits sofor literalment taħt il-ġilda. Ġifieri dak ix-xaħam huwa indikazzjoni ta' qisu meta l-asfur ser ipassi. Tajjeb, nieħdu il-piż tal-asfur. Li huwa 16.5 grams u mbagħad l-asfur jintela. Kif tista' tara l-proċess huwa wieħed għalkemm spjegajnih li huwa mexxej ħafna. Mbagħad. Sużani waqgħ. Mbagħad il-dettalji kollha. Bażikament il-bird life toħroġ dan il-ġurnal xjentifiku, il-Merill, li jkun fih anka papers interessanti li tallimna mill-bird ringing, għasafar rari li ġew rekordjati, kif ukoll l-għasafar kollha li nqabdu f'pajjiżi oħra, ġi qed naraw Slovenja, Hungary, Sweden, Italy, Croatia, Germany, Czech Republic, l-għasafar il-records kollha li konna nippubblikawhom hawnhekk. Thank you.